ġimgħa wara ġimgħa Stell, tasal ta' kulħadd. U llum jekk inti toqgħod il-ħabrun u qed tara xarabank jista' jkun iċ-ċans tiegħek. Issa Stell, jew marru lem, jew naħa l-oħra. Quddiem, Tlaqna. marċ. Stell, jiena naħseb jibla nifs aħjar. Ħabbatek. Nħabba. Daqsek, break. Mort. Mort. U jien se nistaħba passoltu. Tlaqna. Staħba sew Stell. Għandi fidej. Troj. Jiena sanċempel u xejn istriħ ftit għax Stellina tħallik bla nifs. Ġa qed jgħidu min. Issa x'nagħmel ngħidilhom jew le, ħanerġa' nistenna daqsxejn. Hello, jiena Melanie tista' tiftaħ li ftit jekk jogħġbok. Melanie jisimni għandi sorpriża għalik sabiħa. Ħajftuħli. Hello? Hija ta' qiegħda bil-baġġa. Inti mhux id-dar qiegħda, mhux il-ġimgħa fil-għaxija kieku jien hekk inkun. Inti x'qed tagħmel bħalissa? Nista' narah jien il-Marija kemm qed taraw kbir xarabank. Il-Marija kemm qed taraw kbir xarabank. Isma', inti wkoll qed tara xarabank. Hello, Sinjur, you're right. Le, ma neġa fejn tissita, ġoddar tiegħek aħna ġejna, hekk nispretendu nisensibu. Jien hekk inkun matul il-ġimgħa. Lex, missi inti x'ismek? Susan. Susi, mela, Susi, li tarafni? U inti x'ismek? Jacob. Ejja Jacob, għax għandna x'ngħidulek. Ara, jiena Stellina, ma nafx hekk tarafni hawnhekk. Jiena semmur Livinjo. Ma' grupp ta' nies li fetħulna bħalek għax kienu qegħdin jaraw xarabank. Hemmhekk hemm ħafna silġ, sewwa, huwa differenti minn Malta għax aħna ovvjament hawnhekk ma' nissilġ, imma da kollu jekk inti tagħżel ovvjament jekk hux jogħġbok li tiġi magħna jew le. Titħajjar, mela issa kull ma tinsaqsik huwa Melanie għandek lek mistoqsijiet. Be jew ċe? Iftaħ Stell, nur fidejk. Mela, Livinjo huwa l-aktar magħruf għall-lawm, għas-safari u għall-iskiing. Għall-iskiing. Għall-iskiing ku intadek. Lesta, ruħek u l-matfadalek tagħmel huwa. Se. Għax ġibna sorpriż oħra. Isma' inti tista' tibda taħseb kif sa tippakja ġa din il-bagalja jekk trid. Grazzi għal Samsonite taħseb, Inti le ma tidħolx fil-bagalja, imma l-ħwejjeġ tal-mami kollha se jidħol. Issa kull ma fadli nagħmlu nħallsu waħda lejtroj u nkantaw flimkien. Xarabank, oh,